It-tlieta filgħodu bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra 3 immigranti li jinsabu mixlija bl-allekat ħtif tal-bastiment Eliblu wieħed. L-immigranti kienu fost il-100 immigrant abbord il-bastiment li salvhom qrib il-kosta Libjana. Fil-bidu tas-seduta preżeduta mill-Maġistrat Aron Buġeja, il-prosekuzzjoni imexxija mill-Ispetturi Omar Zammit u Krista Armeni mill-Iskwadra ta' kontra t-terrorizmu xlew ukoll l-akkużati li jużaw il-vjolenza sabiex jieħdu f'idejhom il-vapur u li ħolqu biża' fost l-ekwipaġġ. L-Ispettur Omar Zammit spjega li l-vapur ingħata ordni biex isalva dingi bl-immigranti, malli salvawhom l-ebda dajsa ma tfaċċat u għalhekk il-kaptan beda jbaħħar lejn il-kosta Libjana. Zammit ċert li dak il-ħin madwar 20 u 25 immigrant qabdu biċċiet ta' għodda u pruvaw jidħlu fil-gabina tal-kaptan. Wara nuqqas taqbil l-immigranti ġelu l-kaptan jibdel ir-rotta lejn l-Ewropa. L-Ispettur Zammit tem li mal-wasla tagħhom f'Malta arrestaw 5 immigranti, wieħed minnhom stqarrija mal-Maġistrat Monika Vella fejn qal li preferew imutu milli jmorru lura l-Libja. Zammit qal li wieħed mill-immigranti qalilhom li kienu lesti jeqirdu l-vapur kieku baqgħu sejrin il-Libja u li bdew isabtu maħġiġ u jeddu li kienu se jagħmlu xi ħaġa ħażina jew joqtlu lilhom infushom. Xed ukoll l-inġinier tal-vapur Ramtan Ramana qal li l-kaptan stenna l-għajnuna tal-militar Libjan għal nofsija iżda ħadd ma tfaċċaw bdew ibaħħru lura lejn il-Libja. Qal li kienu mbeżza meta semgħu li l-immigranti jħabtu blodda mal-gabina u għalhekk ħallew xi immigranti jidħlu fil-gabina. Xed ukoll sit il-vapur Salah qal li Mohammed Eliblu li qal li jgħix tripli. Qal li l-immigranti ridu jmorru l-Italja jew Malta iżda l-vapur daħal Malta minħabba nuqqas ta' fuel. Xedu wkoll qatt ta' uffiċjali mill-Forzi Armati ta' Malta li qalu li l-kaptan qalilhom li kien jinsab taħt ta' piraterija u li ma setax ikellimhom. L-Armata qafżaw ukoll il-kaptan li ma jistax jidħol fl-Ibra Maltin għax ma kellux l-awtorizzazzjoni. Hawnhekk it-tajjar ajruplan tal-Armata u ħarġet patrol boat biex setgħu ikellmu lill-ekwipaġġ. Intqal kif sbieħ 28 ta' Marzu patrol boat oħra flimkien ma' żewġ dingis tal-Armata resqu lejn il-bastiment u bost uffiċjali telgħu fuq il-vapur. Hawnhekk uffiċjal li kien min tal-ewwel li tela fuq il-bastiment qal li waqt l-operazzjoni ra xi persuni ħerġin mill-gabina tal-kaptan. Is-seduta mistennija tkompli l-4 filgħodu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.